għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-ommi għax ir-riżultat ħareġ li għandha l-lukimja u qiegħda tbagħti ħafna. Mulej ġessu nagħlilek persuna li f'dan il-moment tinsab lajt tiegħu. Spirtu qaddis idħol int bil-qawwa kollha, birku u nitolbu biex f'ismek mulej twettaq miraklu. Ġessu nafdaw fik. Nitolbu għall-persuna li għaddejja minn marda kera. Nitolbu għall-ommi għax qiegħda l-isptar bin-nifs batut. Nitolbu għalina minħabba martu nkwiet li għandi fil-familja. Nitolbu għal dawk li jixtiequ tarbija. Nitolbu għal mara x'għamlet operazzjoni u qiegħda tbagħti min-nifs. Nitolbu għal tfajla ta' 19-il sena li għandha depressjoni kbira. Nitolbu għal ġuvni ta' 17-il sena li miraklu jrid ikun għal fejqan tiegħu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isofru l-mart kroniku fis-silenzju ġewwa d-djar tagħhom. Nitolbu għal morda kollha. Nitolbu għal Manuel minn Mosta minħabba raġunijiet ta' saħħa. Nitolbu għal persuna li għandha l-problemi f'għajnejha. Nitolbu għal raġel minn Għawdex biex ifieq mill-mart li għandu. Nitolbu għal raġel ta' 40 sena li jinsab għal kura l-isptar. Mulej Ġesu, itfa s-saħħa, itfa l-kuraġġ, itfa t-tranquillità u l-paċi fil-marit u fil-qraba tiegħu għal jkunu jistgħu jkomplu jikkumbattu mal-ħajja. Nitolbu għal fejqan ta' mart fil-familja. Nitolbu għal ruħ tal-Aziża ommi, Helen Xiberras, li ħalli din id-dinja għal ħajja eterna nhar id-29 ta' Marzu 2022 fl-età ta' 88 sena. B'tifkira Aziża feluq il-ħames sena meta l-mama tagħna Maria Dolores Bonnici marret tiltaqa' mal-mulej fit 28 ta' Mejju 2017 fl-età ta' 63 sena. Qatt minn sija minn ulida Patricia, Filip, il-mara ta' missiera Mary, ħuta u l-irġielu n-nisa tagħhom, uħt ir-raġel tagħha Rina u żewġa Louis, inħobbuk ħafna mama, sriħ fis-slim mal-mulej. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq in-numru 79373876 jew inkella ċemplinna fuq in-numru 99050175. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik.